Maqudin fl-ġieħ tagħhom madwar 60 persuna attendew għall-ewwel laqgħa tal-Fibromyalgia Support Group biex jiddiskutu esperjenzi u jqajmu kuxjenza dwar din il-kundizzjoni. Dawn in-nies deru li kellhom xi forma jew oħra ta' uġieħ fiżiku. Ftit ta' snin ilu kienu ftit il-Maltin li kienu semgħu b'dawn iż-żewġ kundizzjonijiet jew mard. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Franco Merċieqa sar li dawn il-kundizzjonijiet se jiġu trattati fil-futur qrib. Waqt din il-laqgħa kien impressjonanti l-fatt li kien hemm uħud minn dawk preżenti li ma felħux aktar bil-qiegħda u oħrajn li ma setgħux joqdu aktar bil-wifqa. Il-Fibromyalgia tinvolvi ħafna ġieħ fil-ġogi, hija kbira, depressjoni u nuqqas ta' irqad tajjeb. L-emmi min-naħa l-oħra hija kondizzjoni li fiha wieħed iħossu il-ħin kollu għajjien. Fil-fatt parti kbira mill-frustrazzjoni ta' dawn in-nies hija li propju li minn barra ma jidher xejn minn dak li qed iħossu minn ġewwa. Jgħidulek li saħansitra dawk tal-familja jaħsbu li qed jaġbuha u li ma jifhmuhomx. L-akbar frustrazzjoni hi li l-awtoritajiet u anke t-tobba Maltin ma rrikonoxxewx din il-marda. Hawn tobba li għadhom jaħsbu li l-kundizzjoni hija waħda mentali, waqt il-laqgħa ħareġ li f'Malta qatt m'hawnx min jispeċjalizza f'din il-marda. Fost dawk li jitkellmu kien hemm Kevin Drake li jbati mill-ME u li qal li xi drabi dawn il-pazjenti jingħataw trattament psikjatriku li jkun jinkludi mediċini u li min ibati minn ME tista' tiggravalu s-sitwazzjoni. Barra minn hekk min ibati mill-ME jista' jkun allerġiku għal kimika f'ċerta mediċina. Kevin Drake qal li qed jistenna li l-marda tkun rikonoxxuta bħala diżabilità u li jkun hemm klinika apposta għal din il-kundizzjoni. Tkellmu wkoll dwar il-fatt li minħabba nuqqas ta' rikonoxximent ta' dawn il-kundizzjonijiet, il-pazjenti jħallsu minn butom il-mediċina li jkollhom bżonn. Fit-tmiem il-laqgħa nħatar kumitat biex jiġi formulat statut u tiġi mwafq organizzazzjoni non-governattiva l-għarfien tal-ME u l-Fibromyalgia. Kull min kien preżenti wera dwejja li jħoss għax għal snin twal il-gvern naqas milli jirrikonoxxi din il-marda.